Twelidt f'bennina ta' privileġġi li ftit lut setgħu jobsru. Ismi kien Sawl u Tarsu belt mastuża ta' Ċiliċja kienet il-post fejn ħadt l-ewwel passi tiegħi madwar is-sena 5 wara Kristu. Bħala ċittadin Ruman mit-twelid kont inġor status li kien jiftaħ li l-bibien mal-imperu kollu. Din kienet distinzjoni rari, speċjalment alludi mit-trib ta' Benjamin. Il-ġenituri tiegħi żguraw li kelli l-aqwa edukazzjoni possibbli. Ġewwa Ġerusalemm kelli l-privileġġ li nitgħallem mingħand Gamalil, wieħed mill-aktar għalliema rispettati ta' żmienna. Taħt it-tagħlimi bes tiegħu għaddejt minn studju profond tal-liġi ludija u żviluppajt ħeġġa kbira għat-tradizzjonijiet tagħna. Kull filgħodu, hekk kif ix-xemx kienet titla' fuq Ġerusalemm, kont ningħata għall-istudju bir-reqqa tat-testi mqazza. Moħħi żagħżugħ kien jassorbi kull tagħlima, kull interpretazzjoni, kull sfumatura tal-liġi b'intensità li kienet tissorprendi saħansitra lill-anzjani. It-taħriġ ma' Gamalil sawwar mhux biss l-intellett tiegħi, iżda l-ħarsa tiegħi kollha lejn id-dinja. Sirt Fariżew dedikat, konvint li kont inżomm il-verità assoluta f'idejja. L-għarfien tiegħi tal-liġi kien vast u d-determinazzjoni tiegħi biex nippreservaha kienet saħansitra akbar. Il-gburija li kont inħoss mill-pożizzjoni u l-għarf tiegħi għamitni għal veritajiet akbar li kienu ġejjin. Ma kontx naf, iżda kull mument tat-taħriġ tiegħi kellu jintuża għal skop ferm differenti minn dak li kont nimmaġina. Dak iż-żagħżugħ mimli ħeġġa u studju li kont ma setax jobsor kif ħajtu kienet se tinbidel kompletament. Imma dan kien biss il-bidu ta' storja li Alla kiteb blinka li qatt ma stajt nobsor. Il-ħeġġa tiegħi għal-liġi nbidlet f'ossessjoni violenti kontra dawk li jazzardaw jisfidaw it-tradizzjonijiet antiki tagħna. Is-segwaċi ta' Ġess kienu f'għajnejja teddida li kellha tinqeret akkosta kollox. Bl-awtorità mogħtija lili mill-qassisin il-kbar, ippersegwitajt bla ħnina lill-insara. Kont nidħol fi djarhom bil-forza, niġbed irġiel u nisa lejn il-ħabsijiet bla ma nitħarrek quddiem id-dmugħ jew it-talb tagħhom. Il-ħnina ma kellix post f'qalbi mwebbes mir-reliġjożità. It-tħaġġir ta' Stifnu baqa' mnaqqax f'moħħi bħal ċikkatriċi tweġġa'. Kont hemm inżomm il-mantelli ta' dawk li kienu qed iħaġġruh, napprova b'sodisfazzjoni l-mewt tal-ewwel martri Nisrani. Wiċċu sereni huwa jħalli din id-dinja kellu jibqa' jippersegwitani għal snin. Ir-reputazzjoni tiegħi bħala persekutur malajr xterdet. L-insara kienu jitriedu meta jisimgħu ismi u jien kont niftaħar b'dan. Kont nikkonsidra kull arrest, kull swat, kull sentenza li rnexxieli nikseb kontrihom bħala att ta' devozzjoni l-Alla. Bittri uffiċjali f'idejja, tlaqt lejn Damasku, ninsab naqbad bilaċċ għall-mewt. Il-missjoni tiegħi kienet ċara, insib u narresta kull min jimxi fit-triq. Ftit kont naf li dik it-triq kienet se tibdel għal dejjem il-kors ta' ħajti. Il-mibeda li kont inħossa l-insara kienet tant qawwija li ma kontx nikkalkula l-isforzi biex nilħaqhom kull fejn kienu. Kont nivvjaġġa distanzi twal, naqsam il-frontieri, kollox biex niddefendi dak li kont nemmen li kienet il-fidi vera ta' missirijietna. F'dak il-mument, jien kont l-inqas kandidat probabbli li nsir segwaċi ta' Kristu. Iżda Alla għandu sens ta' ironija li jmur lil mill-fehma limitata tagħna l-bnedmin. Il-persekutur kien wasal biex jiltaqa' ma' dak li tant kien qed jippersegwita. It-triq lejn Damasku kellha tkun ix-xena tal-aktar trasformazzjoni straordinarja li bniedem seta' jgħaddi minnha. Jien, li kont mixi b'awtorità u mibeda, kont wasalt biex niltaqa' ma' daw li kellu jagħmex mhux biss għajnejja, iżda l-esseri kollu tiegħi. F'nofsinhar, meta x-xemx kienet fl-aqwa tagħha, daw li sħaħ minn 1000 xemx dawwarni. Waqajt mal-art, imċajpar, u leħen instema' f'widnejja, Sawl, Sawl, għaliex qed tippersegwitani. Kien Ġess l-istess wieħed li kont qed nipprova neqret permezz tas-segwaċi tiegħu. L-għama li laqatni kienet aktar minn waħda fiżika. Għal 3 ijiem eriqt fl-aktar dlam profond. La kiltu lanqas xrobt, għajd biss fiskit assolut, nikkonfrontja dak kollu li ħsibt li kont naf. Kull ċertezza li kelli ġarfet f'dawk il-jiem ta' dlam. Sħabi tal-vjaġġ mexxewni fit-toroq ta' Damasku bħal tarbija mitluqa. Jien, li tlaqt lejn dik il-belt bħala kaċċatur bla ħnina, ħalt bħala raġel inkisser, jiddependi mill-għajnuna tal-oħrajn biex jagħmel kull pass. Fid-dar ta' Ġuda, fit-triq imsejħa dritta, stennejt. Il-Fariżew kburi issa kien tnaqqas għal raġel għami u bil-ġuħ, jistenna kelma, sinjal, direzzjoni. Id-dlam estern kien jirrifletti r-rivoluzzjoni li kienet qed isseħħ ġewwa fija. Imbagħad wasal Ananija. Idejh fuq rasi ġabu lura aktar mid-dawl fiżiku.
meta l-qxur waqa' minn għajnejja, rajta l-ewwel darba l-verità li tant kont ġilit kontra. Il-persekutur issa kien ċeda għall-imħabba ta' dak li kien ippersegwita. F'dak il-mument, miet Sawl il-persekutur u twilet Pawlu il-qaddej ta' Kristu. It-trasformazzjoni kienet sħiħa u irreversibbli. Ir-raġel li daħal f'Damasku jtefteħ bit-teddid tal-mewt ħareġ ixandar il-ħajja li sab f'ġess. F'ġest sorprendenti tal-grazzja divina, irċevejt missjoni speċjali li nkun l-apostlu tal-ġentili. Jien, li qabel kont ngħix marbut bil-limiti dojoq tal-liġi, ġejt imsejjaħ biex inkisser l-ostakli u nwassal il-messaġġ ta' Kristu lil hinn mill-fruntieri ta' Iżrael. Il-kobor ta' din il-missjoni ħallitni bla kliem. Kif stajt jien, li tant kont ippersegwitajt il-Knisja bil-vjolenza, issa ninagħżel biex nwessa l-orizzonti tagħha. Iżda tallimt li l-kobor tas-sejħa talla ma tiddependix mill-merti tagħna, iżda mill-grazzja tiegħu bla qis. Qalbi, li qabel kienet magħluqa għal minn mhux ludi, issa nfetħet biex tħaddan il-ġnus kollha. Il-ħitan li kienu jifirdu l-lut mill-ġentili bdew jiġġarfu fil-fema tiegħi. L-Evanġelju li rċevejt ma kienx jaf b'ostakli etniċi, soċjali jew kulturali. Il-messaġġ li qabel kont ippruvajt insikket issa kien qed jaqbad f'sidri b'urġenza li ma setax titrażżan. Kull belt li żort, kull sinagoga li pritkajt fiha, kull suq li qsamt sar opportunità biex naqsam l-aħbar it-tajba ta' Kristu. L-istess postijiet fejn qabel kont infittex l-insara biex narestahom saru għaliji għammila biex niżra l-kelma. Rajt nies minn nazzjonalitajiet, kulturi u pożizzjonijiet soċjali differenti jinbidlu bl-istess qawwa li bidlitni fit-triq lejn Damasku. Il-missjoni tiegħi mal-ġentili għanqlet reżistenza qawwija minn ħafna li bħali qabel ma setgħux jaċċettaw dan it-twessih tal-grazzja. Iżda kull oppożizzjoni saħħet biss il-konvinzjoni tiegħi li l-Evanġelju kien tassew universali. Is-sejħa biex inkun apostlu tal-ġentili bidlet mhux biss ħajti, iżda l-kors tal-istorja tal-Knisja. Il-bibien li Alla fetaħ permezz tal-ministeru tiegħi permettew li l-Evanġelju jilħaq it-truf tad-dinja magħrufa. Il-prezz biex insegwi lil Kristu der ħafna akbar milli stajt nimmaġina. Il-provi bdew joħorġu waħda wara l-oħra bħal mewġ bla waqfin ta' baħar imqalleb. Iżda kull sfida saħħet biss id-determinazzjoni tiegħi biex naqdi lil dak li sejjaħli. Is-swad kien iċarrad ġismi, iżda ma setax imiss il-konvinzjoni tiegħi. 5 darbit irċevejt mingħand il-lut 40 sawta nieqes waħda. 3 darbit ġejt imsawwat bil-virgi. Darba ġejt imħaġġar u mħolli għal-mejjed. Ġismi kien iġor il-marki, iżda ruħi baqgħet soda. Il-ħabsijiet saru t-tieni dar tiegħi. Il-ktajjen li qabel kont nuża biex norbot lill-oħrajn issa kienu jdawru l-polzijiet tiegħi stess. Iżda anke fl-aktar ħabsijiet mudlama, il-preżenza ta' Kristu kienet aktar reali mill-ħitan li kienu jdawruni. 3 darbiet iffaċċjajt għarqa. Għaddejt lejl u jum jixxejjer fil-baħar miftuħ. L-miet fondi kienu jeddu li jibilawni, iżda li żammitni fit-triq lejn Damasku ma abbandunitnix fi mwieċ imqalba. Il-ġuħ sar sieħeb frekwenti. Il-kesħa kienet tidħol fadmi fil-lili barra. Il-perikli kienu jistennewni fl-ibliet, fid-deżerti, fost aħwa foloz. Kull jum ġab miegħu sfidi ġodda għas-sopravivenza. Madankollu, f'nofs dawn it-tribulazzjonijiet kollha, skoprejt sigrit prezzjuż, il-grazzja ta' Kristu kienet biżżejjed. Aktar ma ħassejtni dgħajjef, aktar il-qawwa tiegħu deret f'ħajti. Il-persekuzzjoni li qabel kont nimponi fuq l-oħrajn, issa kont qed inġarrabha f'ġismi stess. Kull ċikatriċi f'ġismi saret xhieda sikta tal-prezz tal-Evanġelju. Iżda kieku staqsewni jekk kienx jiswa, kont inwieġeb 1000 darba iva. Għax l-ebda dbatija ma tista' titqabbel mal-eċċellenza tal-għarfien ta' Kristu Ġess Sidi. Il-vjaġġi missjonarji li għamilt immarkaw mhux biss ħajti, iżda reġgħu pinġew il-mappa tal-Kristjaneżmu bikri. Kull pass li ħadd fart mhux magħrufa fetaħ toroq ġodda biex il-messaġġ ta' Kristu jilħaq qlub bilanċ. Fl-ewwel vjaġġ tlaqt minn Antjokja ma' Barnaba, issieħeb fidil tiegħi. Samna jibħra u muntanji, waqafna komunitajiet ta' fidi f'postijiet fejn l-isem ta' Ġess qatt ma kien instema'. Kull belt milħuqa kienet fruntiera ġdida mirbuħa għas-saltna. It-tieni vjaġġ ħadni saħansitra aktar il-bot. Mazzila ma' ġenbi, samt l-Asja Minurju bitweġiba għal sejħa fil-ħolm, samt lejn l-Ewropa. Il-messaġġ ta' Kristu samma fit-toroq ta' Filippi, Tessalonika, Korintu u Ateni. L-Evanġelju ma kienx jaf limiti ġeografiċi. F'kull belt li żort, qalbi nqasmet bejn il-ferħ li nara knejjes ġodda jitwildu u tħassib dwar it-tkabbir tagħhom. Litri li ktib kienu estensjonijiet tal-ministeru tiegħi, jilħqu lill-aħwa meta ma stajtx inkun fiżikament preżenti. It-tielet vjaġġ kien immarkat minn żmien prezzjuż f'Efesu fejn il-qawwa Alla deret b'mod straordinarju.
Għal 3 snin għallimt kull jum fl-iskola ta' Tirannu, nara l-kelma tal-Mulej tikber bil-qawwa f'dik ir-reġjun. L-ittri tiegħi li l-knejjes twildu minn din l-esperjenza profonda mal-komunitajiet li waqqaft. Kull kelma miktuba ġarret mhux biss talim, iżda l-imħabba ta' missier spiritwali għal ulidu fil-fidi. Permezz ta' dawn l-ittri għadni nkellem lill-Knisja sal-lum. It-twaqif ta' dawn il-komunitajiet u l-kitba tal-ittri kienu aktar minn kisbiet ministerjali, kienu twettiq tal-pjan Alla li wassal il-kelma tiegħu sa truf tad-dinja. Kull knisja mħawla, kull ittra miktuba, kull ħajja mibdula kienet xhieda tal-grazzja li laqtitni fit-triq lejn Damasku. Ma mxejtx ma' Ġess matul il-ministeru tiegħu fuq l-art, ma kontx fost it-tnax li akkumpanjawh għal 3 snin, ma rajtx il-mirakli tiegħu, ma smajtx it-talim tiegħu direttament minn xoftej. Jien apostlu mwiled barra miż-żmien normali, imsejjaħ b'mod straordinarju. Il-laqgħa tiegħi ma' Kristu rxoxt fit-triq lejn Damasku kienet unika u bidlitni kompletament. Ma kellix bżonn immiss il-pjagi tiegħu bħal Tumas, u lanqas nistat miegħu bħal Pitru. Id-dawl jiddi u l-leħen li sejjaħ li bismi kienu biżżejjed biex jirrivoluzzjonaw l-eżistenza tiegħi. Ħafna kontestaw l-awtorità apostolika tiegħi għax ma kontx wieħed mit-12 oriġinali. Iżda l-inkarigu tiegħi ġie direttament minn Kristu rxoxt. L-istess Ġess li sejjaħ lil Pitru fix-xatt tal-baħar sejjaħ li fit-triq imtrabba ta' Damasku. L-Evanġelju li nipritka ma rċevejtux mingħand l-ebda bniedem u lanqas ma ġejt mgħallem minnhom. Ir-rivelazzjoni ta' Ġess Kristu f'ħajti kienet tant reali u qawwija li bidlet il-persekutur fi predikatur, il-buttuna f'apostlu. L-istorja tiegħi hija xhieda ħajja li Alla mhuwiex limitat għal metodi konvenzjonali. U jażel il-qaddejja tiegħu skont ir-rieda sovrana tiegħu, jikkwalifika lil dawk li jsejjaħ u juża saħansitra l-aktar bniedem improbabbli għall-glorja tiegħu. Bħala apostlu, il-missjoni speċifika tiegħi kienet li nilħaq lill-Ġentili. Fil-waqt li tnaxifukaw prinċipalment fuq Iżrael, jien inbattant il-ġnus. L-Evanġelju li rċevejt kien l-istess, iżda l-qasam tal-ħidma espanda lil hinn mill-fruntieri ludin. Li tkun apostlu mwiled barra miż-żmien normali ma naqqasx is-sejħa tiegħi u lanqas l-awtorità tiegħi. Al kontrarju, wera li l-qawwa Alla ma tafx limiti temporali u ma tintrabaċ ma' aspettattivi umani. Il-grazzja li laqtitni turi li ħatmu l-bot mill-imħabba ta' Kristu. F'kull sawta li rċevejt, f'kull ġebla li laqtet ġismi, f'kull lejl moddi fil-qieħ ta' ħabs, skoprejt verità prezzjuża, kull dbatija għandha skop fidejn Alla. Il-provi ma kienux kastig, iżda strumenti ta' tkabbiru xhieda. 3 darbiet tlabt lill-Mulej biex ineħħi x-xewka minn ġismi. It-tweġiba li rċevejt bidlet il-perspettiva tiegħi għal dejjem, il-grazzja tiegħi biżżejjed għalik, għax il-qawwa tiegħi tissaħħaħ fid-dawfija. Kien hemm li tallimt niftaħar bid-dawfijiet tiegħi biex il-qawwa ta' Kristu tistrieħ fuqi. Kull belt li keċċitni, kull sinagoga li rrifjutatni, kull konfoffa kontra ħajti servit biex issaħħaħ il-fidi tiegħi u twessa l-Evanġelju. Dak li l-avversarji tiegħi pjanaw għal ħażin, Alla bidlu f'opportunità ta' xhieda. Tallimt ngħix kuntent f'kull sitwazzjoni u ċirkustanza. Fil-għana jew fil-faqar, fil-libertà jew fil-ħabs, fis-saħħa jew fil-mard. Is-sigrit kien Kristu li kien isaħħaħni fiċ-ċirkustanzi kollha. Issa, waqt li qed nikteb dawn il-kliem fruma, naf li t-tmiem tiegħi qed joqrob. Neruni qed iżid il-persekuzzjoni tal-insara u l-eżekuzzjoni tiegħi hija imminenti. Iżda nista' ngħid b'konvinzjoni, ġiliet il-ġlieda tajba, temmejt it-triq, ħarist il-fidi. L-istess ħeġġa li qabel kont nuża fil-persekuzzjoni tal-insara, dedikajt kompletament għat-tixrid tal-Evanġelju. Il-bidla kienet kompluta minn persekutur għal persegwitat, minn għadu għal ambaxxatur, minn Sawl għal Pawlu. Għalija il-ħajja hi Kristu u l-mewt jireb. Kull mument ta' tbatija kien jiswax qarrabni aktar lejn dak li ħabni u taruħu għalija. L-istorja tiegħi hi xhieda ħajja li m'hemmx ħajja mitlufa tant li l-grazzja ta' Kristu ma tistax tilħaq u tibdel. Fil-ħabs tal-Mamertina, waqt li qed nistenna l-mewt tiegħi, qed naħseb fuq il-vjaġġ tal-għaġeb li ġabni hawn. Minn persekutur blaħnina għal priġunier għal Kristu, xironija mill-isbaħ tal-Mulej. Iżda m'hemmx dispjaċir f'qalbi, hemm biss gratitudni. Idejja, issa mxekklin bil-ktajjen, kitbu kliem li ser jibqa' jidwitu l-żminijiet. Riġlejja li mxew eluf ta' milli xandru l-Vanġelu, dalwaqt ser jagħmlu l-aħħar mixja tagħhom. Leħni li xandar lil Kristu fis-sinagogi u l-pjazzezz dalwaqt ser jiskot bis-sejf ta' Nero. Imma l-ferħ tiegħi hu sħiħ. Permezz ta' ħajti, Alla wera li l-grazzja tiegħu hija akbar minn kull dnub, l-imħabba tiegħu hija aqwa minn kull reżistenza, u l-qawwa tiegħu tidher fl-akbar dawfija tal-bniedem. Jekk ħajti hi ta' eżempju, ħalli tkun din ħatmu l-bot mill-imħabba ta' Kristu. Qed nara ġenerazzjoni ġdida ta' nsara tqum.
Iż-żerriegħa li żrajt fil-vjaġġi tiegħi issa qed tagħti frott bil-bosta. Il-knejjes li waqqaft għadhom jikbru. L-ittri li ktibt qed isaħħu lill-aħwa fil-fidi. Il-mewt mhux ser tkun it-tmiem tiegħi, ser tkun l-akbar rebħ li nkun ma' Kristu. Lilek li qed tisma' l-istorja tiegħi, inħallilek din ix-xhieda jekk Alla seta' jbiddel lil Sawl minn Tarsu, l-akbar midneb, għal Pawlu, l-Apostlu tal-Ġentili, u jista' jbiddel kull ħajja. Ma jimpurtax għamilt fil-passat, ma jimpurtax żbalji għamilt, il-grazzja ta' Kristu hi biżżejjed. Ix-xemx bdiet nieżla fuq Ruma. Dalwaqt ser jeħduni fejn ser neħel il-mewt. Imma ser nitlaq ċert li l-kuruna tal-ġustizzja hi merfuqa għalija u għal dawk kollha li jħobbu l-miġja tal-mulej. Il-qawwa tal-Vanġelu li bidlet ħajti għadha ħajja u attiva. Nixtieq li l-ġenerazzjonijiet li ġejjin isibu f'dan ir-rakkonti ċertezza li m'hemmx limitu għal dak li Alla jista' jagħmel permezz ta' ħajja mogħtija kollha kemm ililu. Hekk kif qed naqsam l-istorja tiegħi magħkom illum, qed nerġa' ngħix kull mument bl-istess ħeġġa ta' meta għexthom l-ewwel darba. Minn persekutur għal persegwitat, minn Fariżew imħeġġeġ għal Apostlu tal-Ġentili, ħajti xhieda li ħatmu l-bogħod mill-imħabba ta' Kristu li tbiddel. It-toroq li mxejt, li bliet li żort, in-nies li ltqajt magħhom, kull dettall kien ippjanat baqal biex iwettaqan li kien akbar mill-fehma tiegħi. Ħankomplu nesploraw l-għana bla tarf tal-Iskrittura u l-veritajiet eterni li fiha. Jalla l-grazzja u slim li doqt f'ħajti jkunu wkoll parti mill-istorja tiegħek. Salla għali mistana.